Jaġen l-arti bidu, mod partikolari bit-tafal, għaliex jistqar li huwa l-premezz sabiex jesprimi l-espressjoni artistika li tbaqbaq ġewwa fih. Orti Inkurti huwa l-aħħar xogħol mill-artist John Grech fejn b'differenza għal wirjiet li tella fl-modi għażel li juri anke xogħlijiet żgħar ta' skultura. Normalment inżommu biss biex itini l-idejat. Bħala idea, bħala konċett kien inspirat mill-idea ta' ġinien abbandonat. Ovvjament ħafna mix-xogħlijiet ma jrux ġonna dik hija l-idea li nibda minnha, mbagħad nibqa' sejjer minn hemm. Allura hemm eżempji ta' annimali mejtin li qishom qed jerġgħu jieħdu l-ħajja jew mixħutin f'kuntest mhux tas-soltu. Xogħlijiet oħra li jagħmlu referenza għal pitturi tar-Rinaxximent imma li qegħdin issa f'kuntest kontemporanju. L-anatomija dejjem kienet ċentrali f'xogħlu. F'daw ix-xogħlijiet partikolari hija importantissima x'għandha x'taqsam mal-idea ta' bidla jew metamorfosi. L-idea li l-ġisem tal-bniedem bħal-ġisem huwa parti minn natura, huwa parti minn proċess ta' trasformazzjoni kontinwa. Il-kuratur tal-wirja Ryan Grech żied jgħid li dawn ix-xogħlijiet juru l-evoluzzjoni tal-artist. John evolva, John il-prattika tiegħu ili jaqbad ma' kunċett jagħmel ammont ta' żmien u mbagħad jevolvi u ma jibqax imuħħal ma l-istess tip ta' arti. Il-wirja li qed tittella fil-villaġġ ta' Snajja f'Taqali tibqa' miftuħa għall pubbliku sal-aħħar ta' Lulju.